Matul l-aħħar jumejn, Malta ospitat laqgħat bejn Jake Sullivan, il-konsulent dwar is-sigurtà tal-Istati Uniti tal-Amerika l-President Amerikan Joe Biden, u Wang Yi, il-Ministru għall-Affarijiet Barranin taċ-Ċina. Dawn kienu akkumpanjati mid-delegazzjonijiet rispettivi tagħhom. F'dawn il-jumejn saret ukoll laqgħa bejn il-Prim Ministru Malti Robert Abela u Jake Sullivan, fejn iż-żewġ partijiet saħħu li l-istabilità fir-reġjun tal-Mediterran hija kruċjali għal paċi globali u s-sigurtà. Il-Prim Ministru Robert Abela saħaq dwar l-importanza tal-paċi globali u qal li din hija xi ħaġa fundamentali għall prosperità fid-dinja fejn il-kwalità tal-ħajja tan-nies u l-komunitajiet tara li n-nazzjonijiet jikkuperaw u jindirizzaw sfidi globali. Dan it-tmiem il-ġimgħa tal-laqgħat f'Malta jirriafferma l-irwol ta' pajjiżna bħala post sigur u naturali għal diskussjonijiet diplomatiċi ta' livell għoli. Fis-stqarrija mill-Uffiċċju tal-Prim Ministru ingħad li Malta se tibqa' tagħti sema biex tiffaċilita l-komunikazzjoni u diskussjonijiet miftuħa paripassu mal-pożizzjoni ta' pajjiżna li jkunu protagonist lejn futur aktar ġust, paċifiku u fejn tirrenja l-prosperità. Intant dawn il-laqat li saru f'pajjiżna ġew rapportati bi prominenza fil-medja internazzjonali. Siti internazzjonali kbar tal-aħbarijiet bħal Bloomberg, Reuters u l-NBC News irrapportaw dawn il-laqat u semmew lil Malta bi prominenza bħala l-pajjiż li qed jospita diskussjonijiet li saru fi sforz kontinu biex tinżamm komunikazzjoni miftuħa bejn dawn iż-żewġ pajjiżi ġganti fid-dinja.